kull ġurnata iktar nies qegħdin jifhmu illi ma jistax ikun illi l-gvern jibqa' jagħmel li jrid. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech il-ħadd wara nofsinhar fil-Belt Valletta fi protesta nazzjonali bit-tema Int jixraqlek aħjar. Bernard Grech insista li fl-24 ta' frar il-qorti ħarġet sentenza storika u bla preċedent b'ċertifikat illi il-ftehim ta' 3 sptarijiet bejn il-Gvern u Vitals u sussekwentament Stewart kienet serqa, ħadma u pjan taħtif minn ġid il-poplu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsa li d-domanda tiġi waħedha min jaf kemm aktar miljuni tal-euro oħra nserqu minħalqu liedna il-pazjenti minħal il-pensjonanti u l-edukazzjoni. Bernard Grech saħa illi il-Partit tas-Soċjalisti sfortunatament sar partit mamul minn persuni li minn għalihom illi jistgħu jagħmlu li jridu b'kulħadd. Għalhekk huwa insista dwar l-importanza illi l-poplu jsemma leħlu. Għalhekk huwa importanti illi nibqgħu insemmu leħinna. Għalhekk importanti li nibqgħu aħna il-kol vuċi waħda. Għalhekk importanti li niftħu dirajna biex nilqgħu magħna iktar nies illi qegħdin jifhmu li issa iżejjed. Bernard Grech sostna li minkejja li s-sena wara oħra l-oppożizzjoni tajt li l-gvern huwa korrott, ħadd minnhom ma jiftaħ libel wieħed illi huwa wieħed għax għandhom il-kuxjenza maħmuġa. Huwa ringrazzja lil ġurnalista Daphne Caruana Galizja lil qbija tal-ġurnalisti oħra illi bil-ħidma kontinwa tagħhom kienu għadhom u qed ikomplu jikxfu s-sigreti tal-gvern kif ukoll jirringrazzja l-ħidma tad-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech staqsa fejn huwa u x'inhu jagħmel il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà wara li ħareġ dan kollu, staqsa fejn tinsab l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg u insista illi l-poplu issa jinsab imxebba. Intant Bernard Grech appella lil Robert Abela sabiex verament iġib l-interess nazzjonali l-ewwel qabel kollox u jġib il-miljuni tal-euro lura mingħand Stewart. Hemm biss bħalissa mument wieħed fejn jien lest li nkun wara Robert Abela. U illum Robert qed insejjaħlek huwa int biss li tista' tiftaħ kawża lil Stewart u lil Vitals biex iġġib flusna lura. Iftaħ dik il-kawża illum u ssibna warajk. Dan hu l-interess nazzjonali u aħna dejjem inġibu l-interess nazzjonali qabel kollox. Intant Bernard Grech saħaq kif il-kuxjenza ta' Robert Abela mhux qiegħda tniżżu meta jgħid lill-ġenituri ta' żagħżugħ Jean Paul Sofija illi ma jistax jiftaħ inkjesta pubblika brabta mal-mewt tiegħu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jisħaq illi se jkun qed iressaq mozzjoni sabiex dan isir. Aħna se nresqu mozzjoni fil-Parlament biex issir inkjesta pubblika ħadd toħroġ il-verità kollha. Għaliex dik il-mara, dak il-missier, dik l-om għandhom id-dritt ikunu jafu x'seħħ. Fil-waqt illi fakkar fil-memorja ta' Bernice Cassar, l-om li nqatlet kawża ta' violenza domestika b'inkjesta tikkonkludi li hija mietet għax l-istat ma qedix tmiru. Finalment, Bernard Grech irringrazzja lil dawk kollha preżenti li nġabru fil-Belt Valletta sabiex verament jagħtu appoġġ lil pajjiż f'dan il-mument tant kruċjali.